B'investiment ta' €500,000 l-Fondazzjoni Midlam għad-Dawl ser tkun qed toffri għajnuna b'xejn lill-priġunieri u lill-familthom dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet il-ħamis f'nofsinhar fejn ġie spjegat li għal diversi snin meta persuna tingħata sentenza ta' priġunerija il-qraba tagħha partikolarment it-tfal jgħixu dik l-esperjenza mingħajr wisq gwida, għajnuna jew intervent professjonali. Minn barra dan l-effett negattiv fuq il-familja dan iħalli impatt ukoll fuq il-priġunieri infushom li mingħajr appoġġ tal-familja isibu żmien fil-ħabs bħala aktar diffiċli u għalhekk it-triq ta' riabilitazzjoni tkun aktar ta' sfida. Iżda b'dan l-investiment dan kollu ser jinbidel fejn f'kummenti ma' dan l-istazzjon iċ-chairperson tal-Fondazzjoni Midlam għad-Dawl George Busuttil spjega x'problemi qed jaffaċċjaw bħalissa. Meta priġunier jitlef l-appoġġ tal-familja, hemm ċansi kbar li jirrepeti dak li jkun għamel u reċidività tikber. L-istess nafu minn riċerka li għamilna li meta persuna tispiċċa l-ħabs, il-familja taddi minn perjodu ta' tgerfix tista' tgħidlu li dilajnuna li se nagħtu aħna hija biex appuntu tnaqqas minn dawn il-problemi. Huwa semma li dan kollu se jsir fuq 5 miżuri fosthom sessjonijiet ta' terapija, terapija fi gruppi u psikoterapija individwali u speċjalizzata. Il-programm se jaħdem billi jipprovdi sessjonijiet ta' terapija kemm lill-priġunier waqt li qed il-ħabs, kif ukoll il-familja tiegħu fuq barra. Ukoll ikun hemm sessjonijiet meta l-affarijiet jiżviluppaw fej il-familja u l-priġunier flimkien waqt li qed il-ħabs ukoll ikollhom sessjonijiet ta' terapija minn professjonisti. Il-Ministru għall-Intern Byron Camilleri spjega kif mingħajr din l-għajnuna diversi ġenerazzjonijiet mill-istess familja kienu qed ixelfu difrejhom mal-ġustizzja. Riċerka turina illi wieħed minn kull 3 priġunieri kollu membri tal-familja tiegħu illi ikunu wkoll priġunieri jew inkella fil-passat kienu priġunieri. U għaldaqstant jeħtieġ naraw illi l-priġunier ikun riabilitat, tingħata l-għajnuna lill-familja, fl-istess ħin li nżommu f'moħħna jeħtieġ issir ġustizzja mal-vittma sabiex la darba dak il-priġunier jew dik il-priġuniera toħroġ mill-ħabs ta' kordin ma jkollniex it-tieni vittma.